Il-Viċi Sindku Kunsilliera tal-Gargur Franġeska Tart irriżenjat minn kunsilliera lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista. Hija ħabbret dan permezz ta' stqarrija fuq il-midja soċjali fejn sostniet li hija waslet għal din id-deċiżjoni wara li ħasset li għandha taħdem mingħajr pressjoni politika. Fil-fatt fl-istqarrija tagħha fuq Facebook Tart spjegat li trid taħdem b'mod ħieles minn kull pressjoni politika li ma tħallilekx moħħ miftuħ biex tagħmel dak li verament jixraq lir-residenti kollha. Hija sostniet ukoll li minkejja riżenja tagħha bħala kunsilliera nazzjonalista se tibqa' sservi bħala rappreżentanta indipendenti. One News huwa infurmat ukoll permezz ta' lik mid-Dar Ċentrali li Tart kitbet lis-Segretarju Ġenerali ġdid Nazzjonalista Charles Bonello. L-istess persuni li jkunu fil-kurituri ta' tmexxija nazzjonalista spjegawna kif Tart talbet lil Bonello biex fid-dawl ta' din id-deċiżjoni hija titħalla taħdem fil-kwiet. Hija referit għal ċirkostanzi tal-aħħar xhur li ma ħallewla l-ebda għażla ħlief li tieħu dan il-pass. L-istess nies li għaddewna dawn id-dettalji spjegaw magħna kif dan l-aħħar żvilupp ma qed jaspira l-ebda fiduċja f'Charles Bonello fit-tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista. Dan kif mindu postu l-Partit Nazzjonalista kompla jitlef il-fiduċja u jagħmel żball strateġiku wara ieħor. Hawn sar aċċenn anke għall-attakk li l-istess Bonello wettaq fuq il-Festival Mużika u l-artisti tiegħu immotivat mill-interpretazzjoni tal-kanzunetta ikonika Tema 79.